Malta komplet tirreġistra żieda qawwija fid-domanda għal ħaddiema matul is-sena li għaddiet, brata ta' xogħlijiet vakanti li laħqet livell rekord ta' 3.2% u għala mit-3% tas-sena ta' qabel u ferm il fuq mill-medja tal-Unjoni Ewropea ta' 2.1%. Fil-fatt din hija l-ogħla rata li qatt ġiet irreġistrata f'Malta skont statistika tal-Eurostat. Fl-aħħar kwart tas-sena ir-rata telet għal 3.3% li tqiegħed lil Malta fost il-pajjiżi bl-ogħla domanda fl-Unjoni Ewropea. Skont ċifri tal-NSO kien hemm 9,544 opportunità ta' xogħol miftuħa, madwar 1,650 aktar minn sena qabel, 90% minnhom fis-settur privat. Dan ifisser li għal kull persuna li qed tfittex xogħol hemm madwar 8 opportunitajiet disponibbli. Is-settur tas-servizzi professjonali qed imexxi dan it-tkabbir b'2800 post vakanti, segwit mill-IT b'625 u l-gaming b'540. Il-kostruzzjoni laħqet rata ta' 4.6%, fil-waqt il-manifattura kienet ta' 2.5%. Fl-istess waqt il-qasam tal-ħwienet, lukandi u ristoranti qed ifittex kważi 2900 ħaddiem. Din ix-xejra turi suq tax-xogħol dinamiku u kompetittiv domanda dejjem tikber.